Fil-Partit Nazzjonalista, din id-darba mmexxi minn Bernard Grech, reġa' faqqa' ġlied kbir bejn iż-żewġ fazzjonijiet, dik ta' Simon Busuttil li tellet lil Grech Kap u dik ta' Adrian Delija li 4 xhur ilu tilfet it-tmum tal-partit. L-aħħar ġlied qam dwar l-intriċċi li ħarġu fil-beraħ fl-aħħar jiem brabta mal-elezzjonijiet fil-Kumitati Sezzjonali tal-Partit Nazzjonalista. Wara li numru ta' kandidati ta' Delija rtiraw għaliex ma felħux iżjed jiġu minati minn nazzjonalisti stess, l-ex kap Adrian Delija kiteb fuq il-profil tiegħu fuq Facebook u għadda messaġġ qiebes li tmexxija preżenti nazzjonalista li kienet li qaċtitu f'Ottubru li għadda. Delija rrefera l-mod kif ċertu nazzjonalisti ġew imweġġa u riżultat ta' dan se jibqa' jitkisser il-partit. Talab biex dawn l-attakki jieqfu u appella lil tan-naħa l-oħra biex iċċedu biċċa. F'kitba skjetta Adrian Delija qal kif il-Partit Nazzjonalista qed jagħlaq il-bieb saħansitra lin-nazzjonalisti. Delija li ma rridx ikun parti mix-shadow cabinet ta' Bernard Grech imbagħad ippubblika l-istqarrija li ħarġet mid-9 kandidati li rtiraw mill-elezzjonijiet tal-Kumitati Sezzjonali. Intant, fl-aħħar żviluppi brabta mal-aħħar kriżi fil-Partit Nazzjonalista, il-votazzjoni għal Kumitat Sezzjonali ta' Ħalqurmi twaqfet ħeżrem. Sorsi qalu lil One News li din il-votazzjoni twaqfet wara li kandidat partikolari fl-elezzjoni ma kienx fuq il-polza tal-vot. Mhux magħruf għaliex isem il-kandidat ma kienx fuq il-polza tal-vot. Is-sibt filgħodu One News kien barra l-Gażin Nazzjonalista fiċin il-Knisja ta' San George f'Ħalqurmi. Hemmhekk intlemħu gruppi differenti ta' nies oċċa u sa dak il-ħin kienet qed issir il-votazzjoni. F'messaġġ li ntbagħat imbagħad il-Partit Nazzjonalista qal li l-elezzjoni tal-Kumitat Sezzjonali ta' Ħalqurmi ġiet posposta minħabba raġunijiet amministrattivi. Fi żviluppi ieħor il-Kumitat Sezzjonali ta' Bormla irriżenja f'daqqa wara li kien għadu kif ġie elett u dan b'solidarjetà ma' dawk il-kandidati ta' Delija li ġew imminati f'Taslima. Fitra li 6 membri tal-Kumitat ta' Bormla batu lis-Segretarju Ġenerali Francis Zamid Dimek qalu li l-Kummissjoni Elettorali Nazzjonalista imxiet bidejn tat-tajjar u baqgħet passiva quddiem block vote ċar f'Taslima kontra nazzjonalisti stess. Il-membri tal-Kumitat Bormlis, magħrufa l-appoġġ li jagħtu lil Delija, qalu li l-Partit Nazzjonalista m'għadux l-istess partit li twildu trabbew fih. Aktar kmieni f'Taslima qam rebu sħiħ wara li wieħed minn ta' Bernard Grech beda jibgħat messaġġi u jimbotta l-block vote biex fil-Kumitat jitilgħu il-membri ta' Bernard Grech u jitqaċtu ta' Delija. Fil-fatt fil-messaġġi l-Kunsillier Nazzjonalista Slimis Kevin Wayne kiteb biex dawk ta' Delija ma jieħdux vot mit-tesserati li kienu se jivvotaw. Riżultat ta' dan il-kandidati li appoġġaw lil Adrian Delija u li kienu fl-elezzjoni tal-Kumitat il-ġimgħa fil-għaxija marru dar ċentrali u nfurmaw lil kap tal-Kummissjoni Elettorali Peter Fenech li qed jirtiraw minn elezzjoni li bija ħassewhom attakkati anke personalment. Fil-fatt għal din il-firda kollha fil-Partit Nazzjonalista dawn il-kandidati ħarġu stqarrija u qalu li l-kandidatura tagħhom intlaqet b'livell ta' kritika kattiva u estrema li ma kinitx l-affosta u lanqas f'waqta. Riżultat ta' dan f'Taslima matul il-jum tas-Sibt ma saritx elezzjoni u ta' Bernard Grech mill-ewwel ħarġu jgħidu messaġġ wieħed li l-elezzjoni mhux se ssir għaliex is-7 kandidati tal-fazzjoni Busuttil ġew eletti kollha awtomatikament wara li ta' Delija irtiraw. Dan il-messaġġ anke ħareġ fuq il-medja tal-Partit Nazzjonalista.